Il-Papa dejjem ħares lejn il-politika bħala vokazzjoni. F'diskors li l-Papa kien għamel fl-2015 lill-Ġnus Magħquda u jistieden lill-mexxejja tad-dinja ħalli b'mod konkret u prattiku jieħdu deċiżjonijiet favur il-ħarsien tal-ambjent u kontra l-esklużjoni soċjali u ekonomika. Fl-enċiklika tiegħu Fratelli Tutti li tfisser aħna lkoll l-aħwa u jħares lejn politika fit-tul li jittejjeb il-ħajja tan-nies, politika li ma tkunx suġġetta għall-ekonomija, politika li tibni komunitajiet fuq kull livell u politika li tara li tinħoloq soċjetà fejn ħadd ma jbati l-faqar. Għal politiċi, il-politika m'għandux tkun mezz biex huma jakkwistaw il-poter imma biex iħobbu lill-oħrajn.